Jina Anne Marie, nirrappreżenta Church Schools Children's Fund. Ħassejna l-bżonn li neftħu din l-NGO biex inkunu nistgħu ngħinu lit-tfal li qegħdin għaddej minn problemi soċjali u anke emozjonali. Bekk applikajna għal dan il-proġett. Jina Katja Galja, flimkien mal-kollega tiegħi Anne Marie, applikajna għal proġett Unlocking Potential Through Therapy, Sports and Creativity u grazzi għal fondi li rċevejna mill-Malta Community Chest Fund Foundation qed ngħinu tfal li jattendu terapija, sessjonijiet ta' sports biex jesprimu kreativita tagħhom.